għal-min tixtieq titlob. Flimkien ma faderrej Toledo u ċenaklu Ġesu jiena nafda fik. Nitolbu għad-dinja sabiex tikkonverti. Nitolbu għall-intenzjoni ta' Marija. Nitolbu għan-nisa ta' tfal tiegħi biex ikun hemm ftehim bejnietom u jersqu lejn xulxin. Nitolbu għall-familji Kirkop u Muskata. Nitolbu għall-uliedi għax ma jridux jiżżewġu bis-sagrament taż-żwieġ. Nitolbu skont l-intenzjoni tiegħi. Nitolbu għaż-żwieġ tiegħi. Nitolbu għall-uliedi u tfal tagħhom. Għandi t-tifla se jkollha tarbija dal-waqt biex il-bambin jibatilha kollox sewwa. Alla ħanin, kun inta t-tifel nitolbok, inti kbir. Nitolbu għall-familja tiegħi kollha biex jersqu lejn is-sagrament tal-qrar u t-qarbin. Nitolbu wkoll għal dawk mill-familja li ntlaqtu mill-marda tal-COVID. Sabiex ifiqu. Grazzi Mulej. Nitolbu għal dawn li jmorru l-qudiss regolarment u għal xi raġuni jew oħra ma jitqarbnux. Mulej, ħuħsibi u lill-familja fil-bżonnijiet li għandna bżonn bħalissa. Nitolbu għar-raġel tiegħi għax għamel operazzjoni u nqalawlu xi komplikazzjonijiet. Għalija għax għandi d-depressjoni. U għal-familja għax għandna l-inkwiet. Nitolbu wkoll għal-ibni li qiegħed joħsiebna sabiex il-mulej ikompli jagħtih is-saħħa li għandu bżonn. Nitolbu għall-uliedi li ma jitkellmux u għalina li għandna problemi ta' saħħa. Nitolbu għall-ibni biex ifiq mid-depressjoni u jsib xogħol. Nitolbu għal-morda fir-ruħ. Nitolbu għal-fejqan mid-depressjoni ta' ibni. Nitolbu għal-fejqan ta' tifel mil-gudja. Nitolbu għal-fejqan tar-raġel tat-tifla. Nitolbu għal-ħabiba tiegħi li se tiġi operata dan ix-xahar. Nitolbu għalija għax ilni snin nistenna trappjant tal-kilwa. Nitolbu għal-għajnejn ta' persuna. Nitolbu għal-Gejtana dimek mill-imsida, għax għandha rkub tiegħi juġawa ħafna. Nitolbu għal-persuna li għandha kanċer. Nitolbu għal-persuna li għandha l-pressjoni ta' għajnejha għolja u ħomor u l-vista batuta. Nitolbu għal-żewġ anzjan li jinsabu morda. Nitolbu għal-oħti li tinsab batuta ħafna u kultant bla nifs. Nitolbu għalija għax imnikta. U ma niflaħx. Nitolbu għal-ruħ għan-netto sajt, għat-tminsi minn martu, tfal, neputijiet u pro-neputijiet. Nitolbu għal-ruħ Luċjan Kakija. Nitolbu għall-erwieħ ta' Salvo Farrugia, Raymond Farrugia, Karmenu Mifsud, Katarina Mifsud, Karmela Kutajjar, Giuseppi Kutajjar u għal-familji kollha tagħhom miż-żurrieq. Tifkira Aziza ta' Alfred Gravina miż-Żejtun li mar jiltaqa' mal-ħallieq fit-30 ta' Marzu tal-2020 fl-għomar ta' 82 sena. Għat-tminsi minn martu, uliedu, ħutu, il-familji tagħhom, nepputijiet, raba u ħbieb. Alla missier, nofrulek il-pjagi divini ta' ibnek Ġesu Kristu, għar-ruħ ta' Alfred Portelli li miet fis-26 ta' April tal-1990. Bkew it-telfa tiegħu Martu Karmena, uliedu, ħutu, nepputijiet, raba u ħbieb. Tifkira Aziza ta' Karmela Genovese li mar jiltaqa' mal-mulej fit-30 ta' Diċembru tal-2021 fl-età ta' 94 sena. Għat-tminsi minn ħutu
Mary, armla ta' Karmel Ellul, Arwan, armel ta' Rita, Neputijiet, Maria Dolores, Mario, Josette, Godwin u Lawrence, Raba u Ħbieb. Għatih mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Nitolbu għal-ċetta Darmanin, il-mara ta' Stalin minħaż żabbar, feluq snina li kieku se tala 74 sena. Ħalli tibku telfa tagħha lill-ulieda, Lorenz u Alfred. Nitolbu għal-Joseph Darmanin, jgħidulu ta' Stalin minħaż żabbar li fil-31 ta' Jannar u għalu it-tmien anniversarju mill-mewt tiegħu. Ħalla jibku liż-żewġ uliedu Lorenz u Alfred. Nitolbu għal ruħ Rosina Muscat li fid-9 ta' Jannar tagħlaq 9 snin li marret tiltaqa' mal-mulej fl-omor ta' 85 sena. Għat-tmien sija minn ulieda Joe u Martu Giovanna, Paulina, Giovan u Martu Agnes, Charlie u Martu Rita, Maria u żewġa Lino, Neputijiet u Pro-Neputijiet, Huta u Hut il-Raġel u l-familji tagħhom, bosta qraba u ħbieb. Għattija u mulej il-misriħ ta' dejjem, id-daw ta' dejjem jiddifuqa, tistrih fi slim. Amen. Għal min tixtieq titlob? Flimkien ma' Fader Rej Toledo u ċenaklu Ġesu jiena nafda fik. Ibatilna t-talba tiegħek b'SMS fuq 79 37 38 76 jew ċemplinna fuq 99 05 01 75. Jekk tixtieq tista' tibatilna kopja tas-santa ta' min tixtieq titlob għalihha. U fil-każ ta' anniversarji, żwieġijiet jew okkażjonijiet simili, tista' tibgħat ritratt tal-okkażjoni. Dan għandu jkun dejjem bil-permess tal-persuni involuti. Nirċivu r-ritratti minn għandek b-email fuq cenaklu.jesu.jiena.nafda.fik@gmail.com jew WhatsApp fuq 79 37 38 76. It-talba tiegħek flimkien mar-ritratt jekk ikun hemm jiġu mxandra kuljum fuq Shake TV wara l-aħbarijiet ta' filgħaxija. Għal min tixtieq titlob? Flimkien ma' Fader Rej Toledo u ċenaklu Ġesu jiena nafda fik.